Madwar 150 persuna tħarrku mill-Pulizija u mill-Awtorità Maltija t-Turiżmu wara li nġemgħu fi gruppi f'Pembroke u fil-Mellieħa u kisru r-regolamenti marbuta mal-COVID-19. Nhar is-Sibt għall-ħabta tat-tlieta ta' filgħodu, il-Pulizija mill-Għassa ta' San Ġiljan waslitilhom informazzjoni li fis-sit Natura 2000 f'Pembroke kien hemm diversi persuni jixorbu f'post imwarrab fuq il-blat. Il-Pulizija marru mill-ewwel fuq il-post fejn sabu grupp kbir ta' żgħażagħ li malli rawhom pruvaw jaħarbu. Hawnhekk inħarġu 80 ċitazzjoni minħabba ksur tal-avviż legali tal-COVID-19 brabta mal-użu mandatorju tal-maskri u n-numru ta' persuni fi spazji pubbliċi. F'każ separat u fl-istess post il-ħadd għall-ħabta ta' satejn ta' filgħodu, il-Pulizija sabet grupp ta' persuni jixorbu fuq il-blat fejn inħarġu 35 ċitazzjoni minħabba ksur tal-istess avviżi legali. Waqt li l-Pulizija kienu qed jieħdu d-dettalji tagħhom, wieħed miż-żgħażagħ Franċiż ta' 18-il sena ħebba l-kuntistabbli bil-konsegwenza li qattalu l-qmis tas-servizz u ħarab minn fuq il-post. Minnu fih bdiet tfittxija lih u ġie arrestat ftit wara, waqt jinżamm arrestat u mistenni jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin. Il-kuntistabbli mara l-kura f'ċentru tas-saħħa fejn ġie ċertifikat li ndarab ħafif. Intant il-ġimgħa filgħaxija l-ħabta tad-9:15 il-Pulizija mill-Għassa tal-Awra u tar-Rapid Intervention Unit marru f'dar Privata fil-Mellieħa wara li daħlilhom rapport li kien hemm party. Xi waslu fuq il-post instemet il-mużika u l-Pulizija nnutaw xi nies fuq il-bejt. Huma ġew ordnati jiftħu fejn irriżulta li kien hemm madwar 35 persuna ġewwa. Minnu fih nġabru d-dettalji ta' dawk preżenti u tieħdu l-azzjonijiet neċessarji mill-MTA u l-Pulizija dwar il-ksur tar-regolamenti.